Iktar minn 73,000 persuna huma s-sit ta' aktar minn karozza waħda, b'465 persuna ikollhom aktar minn 10 karozzi reġistrati taħt isimhom. Dawn l-istatistiċi li ġew preżentati fil-Parlament juru qabża ta' 18,000 b'dawk li għandhom aktar minn karozza waħda matul din is-sena, anki meta kkumparat mal-istatistika ta' Ottubru tal-2024. Minn din l-istess informazzjoni provduta fil-Parlament mill-Ministru Bonet turi wkoll li iktar minn 160,000 ruħ għandhom karozza waħda. Dan in-numru niżel b'5,000 minn sena ilu. L-unika statistika relatata li rat tnaqqis. Mill-istatistika jidher li hemm 21,700 persuna li għandhom 3 jew 4 karozzi, żieda ta' 8,000 fuq Ottubru tas-sena li għaddiet. Min-naħa l-oħra mal-5,000 persuna huma sidien ta' 5 jew 9 karozzi, żieda ta' 700. Intant skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika f'Malta u f'Għawdex hawn 454,000 karozza reġistrata.